Matul is-sena li għaddiet il-maġġoranza assoluta ta' vetturi ġodda fit-toroq tagħna jew kważi 60% kienu dawk li jħammġu l-inqas bejn elettriċi jew hybrid, dan grazzi wkoll għal inċentivi abbundanti offruti mill-Gvern Laburista. Dan mhux biss poġġa lil Malta mal-aktar pajjiżi li introduċew dawn it-tip ta' vetturi fit-12 xahar tal-2023 fl-Unjoni Ewropea skont statistika uffiċjali tal-Eurostat iżda wkoll ipoġġina ferm ogħla mill-medja Ewropea ta' ftit iżjed minn 48%. Il-pajjiżi brati aħjar minn dawk ta' pajjiżna kienu tal-aktar żviluppati fl-Unjoni Ewropea, il-Finlandja, l-Iżvezja u d-Danimarka flimkien mal-Olanda u l-Belġju b'Malta tikklassifika fis-sitt post. Kienu biss 9 pajjiżi Ewropej li s-sem tal-vetturi favur l-ambjent qabeż il-50% fl-2023. Kontra n-narrattiva tal-oppożizzjoni nazzjonalista huwa ovvju li l-poplu Malti huwa qed ikompli jgawdi mill-inċentivi tal-Gvern b'mod partikolari fix-xiri ta' vetturi elettriċi. Dan bilan li s-seħħ il-qalba tant bżonn juża favur l-ambjent anke permezz tal-aħjar pakkett ta' fondi Ewropej li qatt ġie negozjat. Ir-riżultati pożittivi lokali ġew irreġistrati minkejja wkoll li pajjiżna kien l-uniku wieħed li fl-aħħar snin żamm stabbli il-prezzijiet tal-fuels konvenzjonali tal-petrol u d-diesel permezz ta' sussidji fil-kriżi tal-enerġija. Għax-xiri ta' kull vettura elettrika f'pajjiżna, il-Gvern joffri somma ta' 11,000 euro b'mod awtomatiku u 12,000 euro jekk din tinxtara f'għawdex minn barra l-1,000 euro oħra għal karozza antika li tiġi skrepjata. L-istatistika tal-Eurostat tisħaq li l-vetturi ġodda rreġistrati fl-Unjoni Ewropea kollha ammontaw għal 10.7 miljun bil-maġġoranza tagħhom jew 34.5% kienu dawk tal-petrol biss segwiti mill-hybrids bi ftit inqas minn 34% waqt il-karozzi elettriċi laħqu l-14.5%. F'Malta mill-karozzi kollha ġodda reġistrati ix-xiri ta' vetturi hybrid laħħaq 38% waqt li dawk elettriċi l-20%.